bażikament peress li għamilna sena fil-Kunsil diġà nafu x'jiġri u x'ma jiġrix, iltqajt ma' diversi studenti, sirt naf ħafna l-idejat tagħhom, qegħdin nibnu l-manifest, qegħdin inħejjuh għall-istudenti kollha u bażikament mingħajr l-għajnuna tal-istudenti ma kienx ħajkun possibbli dan kollu. Jiġifieri il-manifest ħajkun mibni madwar l-istudenti nnifsu biex jittekilja l-problemi li qed isib biex ikompli jibni komunità fl-Università biex ikollna verament università li tixraq il-kull student. Għall-elezzjoni tal-KSU dis-sena għażilna l-slogan li jixraq lilek. Dan bażikament ħareġ minn ħafna idejat, minn tkellimna mal-istudenti rajna x'inhuma nuqqasijiet forsi tal-Università jew x'nuqqasijiet jaraw fil-Kunsill jew forsi xi jista' jittejjeb u rajna li konsistenza ma' dak li għamilna fl-aħħar snin noħorġu b'setta idejat b'viżjoni ċara għall-Università tagħna. U għalhekk ħanatu l-istudenti università li jixraq lilhom, b'idejat li jixirqu lilhom u rappreżentanza denja ta' dak kollu li jkollhom bżonn.